Il-Kumitat ħareġ avviż, l-avviż qatt ma ġie oġġezzjonat min-naħa tal-Oppożizzjoni u mhux se tkun in-naħa tal-Gvern illi tikkanċella kumitat fuq liġi daqstant importanti li titratta s-sigurtà pubblika u dan il-pajjiż, Sur President, ma jistax jibqa' ostaġġ tal-Oppożizzjoni, oppożizzjoni mifruda fuq suġġett bħal dan. L-ewwel ħaġa qed nitkellmu fuq abbozz 49 u mhux 46. It-tieni huwa il-President tal-Kumitat tal-Abbozzi illi sejjaħ il-laqa tal-Kumitat. U allura kien hemm korrispondenza għaddejja bejn il-membri kollha tal-Kumitat li kellhom jipparteċipaw. Mr. Speaker, jillesti ngħaddilek il-korrispondenza kollha li kienet għaddejja bejn il-membri tal-Kumitat u fl-ebda ħin. Lest is-sentenza tiegħek. U fl-ebda ħin ma kien hemm korrispondenza li titlob min naħa tal-Oppożizzjoni biex dik il-laqa li kienet imsejħa ma tsirx.